Malti qabelkom ħalli Merba is-sif fil-għaxija ħana id-Danusan u mananna l-Miss Universe Malta. Lessa? Iva. 5 minuti risposta minna ħatijak. Nibdew? Xi tħoss jew x'ħassejt issa li taf li inti se tirrappreżenta lil Malta? Gburija u onorata ħafna, għax ovvjament ħan irrepreżenta l-Malta fuq livell internazzjonali u emozjonata wkoll u eċitata ħafna Novembru. Ja minni hemm. Waqqa. One down. Li kieku kellek tipprova tiftakar momenti għor nasab li tal-għu speċjali, ovvjament meta jtu ismek u rbaħt. Imma momenti għor mis-serata li jibqa' f'moħħok. Dik l-image tal-familja tiegħi u l-ħbib tiegħi, is-supporters kollha li kienu hemm għalija. Dak il-moment ovvjament meta rbaħt id-bissima fuq wiċċhom kemm dew jgħidu, memorja speċjali ħafna. Barra li sir taf li niġu minn xulxin mill-bot, niġu minn mill-bot. Nanna tiegħi Fera, ommi u nanna tagħha jiġu minn xulxin. Nista' nikkonferma. Ġralek xi ħaġa daqsxejn stramba wara li rbaħtek. Kont qed nistenna li nirċievi naqra messaġġi, imma l-ammont ta' support li rċivejt wara li rbaħt fuq livell nazzjonali kif ukoll internazzjonali sorprenditni ħafna, u qed inħossni grata ħafna liha. Din il-kompetizzjoni, xi oħra li ġieli kellek. Għad kellek xi wardrobe malfunction? Le, ta' mhux din il-kompetizzjoni u laqas l-oħra li kont għamilt, iżda ġieli ġrat ġewwa fashion shows, I mean, the show must go on. U inti qatt ma ġratlek imma? Le, qatt ma ġratli. Għajjen biex serħilkom raskom ġieri ġratli. Lilek. Kif inti minn taslima u rappreżentajt il-Furjana, femilna naqra dik. Femilna. Iva, jiena trabbejt taslima, imma ddeċidejt biex nirrappreżenta l-Furjana l-ewwel darba li ħadd sehem fil-Miss Universe Malta 2023. Kont saqsejt x'lokalità ħanuża u kien hemm ħafna nies li jridu jirrappreżentaw tas-sliema u mbagħad isu l-lokalità oħra li kienet speċjali għalija kienet il-Furjana ħabba missieri għax kien goalkeeper tal-Furjan. Dak jispjega tul. Issa meta rġajt ħalt kont għatlu d-direttur għatlu Alan għatlu Furjana żgur. X'inhu xogħolok propja? X'taħdem inti? Għax din interessanti nkunu nafu. Bħalissa Miss Universe Malta 2025 full-time. Qed naħdem ukoll ma' Richmond Foundation bħala Mental Health First Aid Instructor u huwa xogħol importanti ħafna għalija għax ikolli l-opportunità biex neduka n-nies li ovvjament jirreġistraw u jiġu għal dan il-kors ħalli jsiru Mental Health First Aiders. Kien hemm ħafna kummenti kif attenti. Kien hemm xi wħud li moġbuk xu li kienu daqsxejn negattivi u kif irreaġixxejt? Naħseb il-kummenti li kien hemm li kienu negattivi u li affettwawni kienu kummenti fuq nies oħrajn. Jiena nemmen li kelma żejda tista' tweġġa' persuna, ġifieri importanti ħafna li nkunu konxi fuq dak li ngħidu għax ovvjament nistgħu nkissru persuna, so importanti ħafna li nkunu naqra iktar attenti fuq dak li nikdbu fuq is-social media. Iggradwata fil-psikoloġija u x'hekk. Iva. Enitek fil-modeling, fil-kontest li għamilt. Ħafna. Il-psikoloġija importanti biex tkun taf lilek innifsek aħjar, kif ukoll in-nies ta' madwarek biex titkellem u tirreaġixxi b'mod empatiku u għalhekk naħseb importanti ħafna x'ovvjament qed tintaqa' ma' ħafna nies, anke nies minn kulturi differenti, ġifieri essenzjali. Toħroġ minnek mal-ewwel. Iva. Flip-flops jew takkuna. Takkuna issa u la Miss Universe Malta 2025, suppost dejjem bit-takkuna. L-aħħar waħda tajjeb, il-mużika meta tmorru fuq il-catwalk dik intom tażluha. Le. Issa, ħamilek d-domanda. Li kieku kellek id-dritt li tażel il-mużika li ħadd akkompanjak. Tajjeb, liema kanzunetta tażel? Jien inħobb ħafna l-mużika, ġifieri naqra diffiċli għalija di. Imma kieku kelli nażel hekk kanzunetta li għandha messaġġ sabiħ u għandha naqra beat, Survivor by Destiny's Child. Hemm messaġġ importanti ħafna hekk. Tista' tisfel naqra magħha wkoll. Għandek badge. Thank you very much. Kuda miegħek Grazzi għal good ħafna. luck u nixtiequlek kull ġid u jalla tmur tajjeb ħafna li qiegħda hawnhekk diġà biżżejjed. Grazzi mill-qalb. Grazzi ħafna kuġina. U aħna. Ejma kuġina. Ma tuħak kuġin, tlet xi ġenerazzjonijiet. Ejja, Ara, jekk tridu li xattiju li ġi hawnhekk bħalma kellna llum ikdbulna u aħna nippruvaw nikkuntentaw. Ksejjeb panel del tajjeb. Għanżella.